kull ma jmur, l-iskar tal-kostruzzjoni hija tikun ta' sfida kbira għal pajjiżna minħabba n-nuqqas ta' spazju fejn jintrema. Iżda tidher mhux fil-bogħod, is-soluzzjoni biex l-iskart mir-radam jerġa' jibda jintuża. Dan bis-saħħa ta' riċerka li jilha għaddej għal dawn l-aħħar 10 snin mill-professur Dione Bohaġar fiħdan il-Fakultà tal-Inġinerija tal-Università. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar l-ekonomija ċirkulari, ġi spjegat li din ir-riċerka waslet biex tinħoloq ġebla ġdida li tista' tintuża flok il-ġebla tal-franka, il-bricks jew il-konkrit. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri saħaq li l-pass li jmiss huwa l-kummerċjalizzazzjoni ta' din il-ġebla alternattiva fuq livell nazzjonali. Qegħdin naraw kif inkunu innovattivi grazzi għal Malta Industrial Parks flimkien mal-Università Malta għandna dal-studju u minn dak li llum il-ġurnata is bħala waste qegħdin noħorġu ġebla ġdida. Ġebla li għandha proprjetajiet aħjar ukoll mill-ġebra eżistenti u allura grazzi għal dik kif sejjaħ nejla l-circular economy flok inti tarmi l-oġġett terġa' tużah toħloq riżorġ ġdid. Ola tnaqqas l-ispejs, tnaqqas ukoll l-istress fuq l-ambjent. L-istudju wera li l-esperti waslu għal-materjal li huwa tajjeb daqs il-franka jekk mhux aħjar minnu. Dan bis-saħħa ta' taħlitiet differenti li jsir fil-laboratorju biex il-ġebla l-ġdida tkun aktar b'saħħitha u ma tixrobx ilma. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Industrial Parks Carla Zoppardi qal li fl-aħħar xhur ġie ffirmat ftehim biex tgħin din ir-riċerka. Meta għandek prodott li ttestjat fil-laboratorju però sa titħorġu meta ngħidu l-kommerċjalizzazzjoni fil-parti industrijali. Jista' jkun ta' eżempju ċar li dan mhijiex studju desktop huwa prattikament xi ħaġa fattibbli. Min-naħa tagħna issa aħna qed naraw kif ħan nitilizzaw dan il-materjal fil-proġetti tagħna stess. Permezz dan il-proġett l-ekonomija Maltija ser tibda tranzizzjoni tagħha lejn ekonomija ċirkolari b'inqas spejjeż fis-settur tal-proprjetà. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia stqarr li huwa importanti li nżommu l-andament ekonomiku tal-pajjiż iżda jeħtieġ li l-iżvilupp ikun sostenibbli. Ir-riżorsa tal-ġebla hija limitata u biex inkomplu nużawha irridu naraw issa kif nibdew nirriċiklawha. Biex nagħmlu dan illum ltqajna mill-stakeholders kollha biex inkellmuhom dwar il-possibilità li jirriċiklaw imma wkoll niddiskutu il-mezzi finanzjarji, l-għodda finanzjarja biex ngħinuhom jagħmlu dan fi żmien li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One. Permezz ta' OnePlay.